Fit-tmiem is-seduta parlamentari li fiha l-Gvern għal darb'oħra tilef il-maġġoranza parlamentari u salva bil-casting vote tal-Speaker, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma kommittix ruħu dwar il-kariga li jokkupa d-deputat Franco De Bono fl-uffiċċju tiegħu. Se jibqa' assistent parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Franco De Dawn Bono. huma affarijiet li wieħed jara fil-ġranet li ġejjin. Lorenz Gonzi reaġixxa b'dan il-mod wara li Franco De Bono konsistentament naqas milli jsegwi l-ordnijiet tiegħu. De Bono la aċċetta li jagħmel kif qalu Lorenz Gonzi u jressa emenda l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li kienet qed titlob riżenja ta' Ostingat u anqas aċċetta l-ordni tal-Eżekuttiv Nazzjonalista biex id-deputati tal-Partit Nazzjonalista jivvutaw kontra. Jien ma nistax nimxi ma' dik ir-rakkomandazzjoni li min-natura tagħha hija rakkomandazzjoni għax inħoss li b'mod serju tmur kontra il-ġurament li jinħatt lejn il-Kostituzzjoni u r-Repubblika ta' Malta meta ġejt elett. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament li kien itwal mill-5 minuti li kienu allokati lilu mill-Partit Nazzjonalista wara intervent mill-Oppożizzjoni, Franco De Bono attakka lil Lorenz Gonzi fuq diversi kwistjonijiet. U qiegħed idejja Prim Ministru, ilni ħafna ngħidlek illi x-xandir nazzjonali qiegħed fi stat diżastruż. Inni ngħidlek personali illi x-xandir nazzjonali fost aspetti oħra tad-demokrazija tagħna huwa fi stat inaċċettabbli. Franco De Bono ripetutament enfasizza kemm l-appelli tiegħu lill Prim Ministru dwar l-istat inaċċettabbli li tinsab fih id-demokrazija f'pajjiżna waqgħu fuq widnej torox. Per rispett koll, però mhux tuża x-xandir tal-Istat u nispera Prim Ministru qed jieħu nota ta' dawn l-affarijiet li jelni ngħidhomlu, żmien twil inni ngħidhomlu, u anke ħafna affarijiet li kritikajta u d-demokrazija u d-dinjità tal-Parlament. X'bajt ngħidhomlu l-Prim Ministru? Imma weħinna. De Bono jum qabel il-vot saħansi trappella lill-Kummissjoni Ewropea biex tivverifika l-mod kif Lorenz Gonzi mexxa l-kwistjoni tal-mozzjoni li kienet qed titlob għar riżenja ta' Ostingat.